siamo i figli amati di Dio, sempre. Gesù desidera, in altre parole, avvicinarsi alla vita di ciascuno. Dio ci ama così come siamo. Inselmilkom għal darbohra nistedinkom tinaq dumana għal program Sejjaħli. Illum se nitkellmu dwar il-fidi. Qed ngħixu f'soċjetà li minkejja kollox għada naqgħad naraw sinjali ta' tfittxija tan-nies, m'għadniex naraw fidi forsi kif imdorri jien narawha b'mod konvenzjonali, biss naħseb il-bniedem fin-natura tiegħu qatt mhu se jaqa' fifittex u żgur li l-fidi fil-ħajja tal-bniedem għandha relevanza mhux biss għaliex il-bniedem ħajjiżviluppa u għandu jiżviluppa relazzjoni spiritwali mal-ħalliq tiegħu, għal min jemmen jekk huwa nisrani ħaj jiżviluppa relazzjoni ma' Ġesu, imma wkoll ma nistgħux niskartaw li hawn nies li għandhom fidi forom oħra u tajjeb naraw jekk il-mod ta' kif qed tiżviluppa l-fidi hijiex ukoll influwenzata minn ambjenti individwalisti, minn ambjenti ta' kulħadd irid joħloq Alla li jakkomoda lilu, imma wkoll naraw x'jista' jkun qed iwassal għal dan. Father René Camilleri, Andrew Baldacchino li huwa kemm għallim kif ukoll tabib tal-familja, Elisa Saliba li wkoll hija llima u żgur li minħabba li l-esperjenzi tagħhom kemm ma' tfal, kemm ma' nies, hekk dak li ħajjaqsmu magħna wkoll jista' jagħtina ftit ħsibijiet bħal meta tagħmel xi riċerka taf kif ir-real life contact ma' nies x'ikun. Father René, forsi l-ewwel ħsib tiegħek. Iva Joy, inti semmejt fl-introduzzjoni tfittxija. Illum jien naħseb illi hekk żewġ karatteristiċi li jiena nqishom fundamentali, importanti ħafna tal-kultura tagħna, li kultant aħna għandna tendenza li fuq il-kultura tagħna meta nitkellmu dwarha forsi mdorrijin nkunu negattivi u nsemmu negattiv, mentri hemm ħafna pożittiv. Li aħna importanti li dak il-pożittiv nivvalutawh. U jien inħoss li żewġ fatturi li huma pożittivi ħafna fil-kultura tagħna llum, anke f'pajjiżna, huma s-sens ta' tfittxija u l-awtonomija. Ċoe s-sens ta' tfittxija għaliex illum iktar ma jgħaddi żmien iktar qed niltoqgħu ma' nies. Mhux li sempliċiment ma jibqgħux imorru l-Knisja, imma semmaj ma jmorrux il-Knisja fejn ma tolqothomx, fejn mhix ittihom, mhix toffrilhom dak li huma għandhom bżonn. Imma jibqgħu fittxu, qed tifhem, jiġifieri inti anke semmejt l-ispiritwalità. U allura din is-sens ta' tfittxija bil-fors illi l-fidi ma tħallijiex kif konna ngħidu fl-antik one size fits all, isu kien hemm libsa qabel kien hemm modell illi jekk inti nisrani Kattoliku din hija l-libsa li trid tilbes. U dak kien għaliex għax kien hemm ir-regoli, ir-regoli kienu japplikaw dejjem ukoll imkien, kif ixxellef waħda mir-regoli inti outsider, hija barra, eskluż, mentri llum il-Knisja qegħdin naraw, anke l-Knisja fi ħdana stess, hemm evoluzzjoni pożittiva għalija jien u evoluzzjoni qawwija ħafna. Anke b'din l-imbuttatura bħalissa l-Papa Franġisku qiegħed jagħti, speċjalment anke rajna matul is-sentej li għaddew fej jirrigwarda pereżempju il-familja u ż-żwieġ. Mela allura għandna fuq naħa din is-sens ta' tfittxija li qed isir dejjem iżjed qawwi fil-bniedem, għax il-bniedem għandu laċ biex ikun dak li hu, biex ikun awtentiku, u allura jrid jibqa' jfittex. U mbagħad hemm l-awtonomija. Aħna qegħdin f'kultura llum fejn il-bniedem il-libertà jgħozza ħafna. U allura llum il-bniedem anke fej tidħol il-fidi tiegħu nisranija, fej tidħol il-relazzjoni tiegħu ma' Alla, kważi kważi torbtux b'setta regoli u tgħidlu isma' inti bil-fors trid tgħix hekk. Qed tifhem? Il-bniedem iħossu llum liberu li jagħmel l-għażliet u d-deċiżjonijiet, ovvjament, jekk hu għandu l-fidi u għandu relazzjoni ma' Alla li tiegħu importanza, allura
irrid jagħmel għażliet tajba, però jixtieq li jagħmel għażliet li jkun iżjed qed jagħmelhom hu liberament. Intom tiltaqgħu ma' tfal, ma' studenti, ma' nafx x'eta jittalmu, imma din l-idea, pereżempju, li qed jgħid Fader René, taraw li għandha ċerta influenza fuq it-tfal, aħna qed nitkellmu fuq tfal Maltin, ovvjament l-evolviment ta' tfal f'pajjiżi differenti hija differenti, imma il-fatt li anki qed ikonna mix ta' tfal li ġejjin minn familji konvenzjonali u tradizzjonali, familji oħrajn li forsi qed tfittxu u forsi wkoll hemm element ta' spiritwalità u tfittxija fih, u hemm oħrajn li kif hija l-mix fl-istudenti Kull ġimgħa għandi l-barka u l-grazzja illi ġejt mistoqsi biex inkellem it-tfal waqt l-assemblies u dejjem nipprova ngħaddilhom konxju li għandna kultura differenti. U konxi wkoll li wkoll għandna twemmin differenti mhux biss kattoliċi. Dejjem timpressjonani jiena li bil-biċċa video clip u żewġ kelmiet li ngħid is-silenzju li jkun hemm u l-għaġġ. Aktar impressjonani mbagħad jekk tibda titkellem fuq ir-realtajiet ta' tfal. Waħda mir-realtajiet ġodda li għandna fit-tfal hija d-batija, mela jekk fid-duluri. Samt magħhom il-kliem ta' Franġisk meta jgħid qudiem id-batija jew niskot jew ngħid kliem li ħareġ fid-dmuħ. U tara iskiet ta' 300 zazuħ u zazuqa u skiet imma mhux interessati, skiet attiv, għaċċana. Għax kif qed jgħid Fader René, għafu li huma żgħażagħ daw, diġà bdew jipprovaw ifittxu. Jiena ngħid xi tihom il-paċi f'qalbhom, xi tihom l-għena laqas ferħ għena tal-qalb, il-paċi tal-qalb. Fir-realtà ġdida kif tajt inti qed jgħixu tfal tagħna tal-lum. Fil-fatt kont tkellem ma' Liża li r-realtà ta' tfal u ż-żgħażagħ tal-lum inbidlet illum m'għadix ta' xi snin ilu, għax ir-realtà kif qal Fader René tal-familja nbidlet, imma anke fiż-żgħażagħ stess għaw dilaċċ illi ifittxu dit-tfittxija ta' xi ħaġa li lin minnhom li tagħtihom sens. U niqafaw imma nixtieq ngħidha li naħseb this is the way forward anke fl-iskejjel li noffru spazji ta' silenzju li tfal. Fl-iskola tiegħi grazzi għal provajnihom, sib tieħu tfajliet ta' 15-16 sena il-kalarissi. U toffrihom esperjenza ta' skiet fejn se jieqfu, jaħsbu fir-realtà ta' ħajjithom u dak li hemm li lin ukoll minnhom. U tiskanta kif joħorġu minn hemmhekk daw, joħorġu mibdula u jiskopru kemm ħajjithom hija mġenna. Kemm għandhom bżonn daw l-ispazji ta' tfittxija. Li li ngħidilna kuraġġ da, ħafna kuraġġ. Elisa. Jiena filwaqt li ovvjament zeda naqbel ħafna ma da sens ta' tfittxija permezz ta' skiet, però nara li hawn diversi forom kif qed jista' jitlob u kif qed jista' japprofondi x'il-fidi tiegħu. Jiena nara din kemm ovvjament ma' tfal li ngħallem kif ukoll nipprepara tfal għall-Griżma bħala katekista. Jiena għal tfal ta' 11-12 sena, ġifieri wkoll basically fl-istadju tal-adolescenza u mbagħad katekiżmu l-istess ikollhom 11-il sena. U nipperċepixxi jekk hemm it-tfal kif qed jingħad għandhom dan l-għaġġ biex isiru aktar close mal-mulej u llum il-ġurnata kif bdejt Fader René qabel li inti tmur l-Knisi jsek kienet xi ħaġa ritwalistika, jsek dejjem skont tradizzjoni, llum il-ġurnata iktar nisqu fuq il-fatt u anke tfal qegħdin jirrealizzaw għadin li l-importanza hija relazzjoni personali hekk ma' Alla dak il-kuntatt dirett miegħu li se tiskoprih fil-verità kemm permezz ta' skiet ovvjament imma hekk alternattivi varji mensetajiet, pereżempju naf permezz tal-mużika, it-teknoloġija, Pray As You Go, l-ewwel fatt semmejta wkoll m'Andru, fuq l-internet issib anything fuq YouTube, jiġifieri anke ċerti tfal ħossu l-bżonn li they pray iqimu lil Alla anke permezz tal-mużika. Fil-fatt jiena pereżempju nattendu wkoll youth fellowship parti minn grupp ta' Christian Life Community fejn tħossha l-bżonn tal-worship lil-mulej speċi ta' mhux bil-fors inward imma anke outward u mbagħad tista' tagħmel volontarjat u hemmhekk ovvjament ukoll il-fidi tiegħek inti iktar ħatkabbara għax ħadd iltaqa' mal-batut pereżempju hemmhekk qed tara l-Ġesu ħaj appuntu f'dawn in-nies li qed interaġixxi magħhom qiegħda tgħin imma fl-istess ħin tilġiva ħafna iktar.
Ġifieri fil-ferma tiegħi hemm ħafna modi kif wieħed jista' fil-verità hemm il-fidi tiegħu jagħmel aktar hekk, iktar scopeful, iktar tagħmel sens fil-ħajja tiegħu finalment. Morru għall-ewwel feature. M'hemmx dubju li llum il-bniedem sar ferm iktar awtonomu, liberu fl-għażliet u fid-deċiżjonijiet li jieħu. U mhux tant marbut mar-regoli jew il-parametri li dejjem stabilew l-istituzzjonijiet, kemm tal-istat kif ukoll tal-Knisja. Dan ovvjament qed joħloq iktar frammentazzjoni fis-soċjetà, fis-sens li ma tniex soċjetà omoġenja, qisu kulħadd l-istess u nemmnu bil-fors l-istess valuri u stili ta' ħajja. Fejn jirrigwarda l-Knisja u l-ħajja nisranija, din hi realtà li bla dubju toffri diversi sfidi. Fl-imoddi meta konna nitkellmu dwar kif tgħix ta' nisrani, kien hemm mudell wieħed u stil wieħed ta' ħajja, għaliex ir-regoli kienu l-iktar importanti u għal daqstant kien importanti wkoll li dawn ikunu osservati. M'aħniex issa qed ngħidu li m'hemmx għalfejn ikun hemm regoli, imma l-enfasi llum li anke l-Knisja qed tagħmilha hija fuq ir-responsabilità tal-individwu. Il-proċessi kbar ta' bidla li seħħew u qed iseħħu fis-soċjetà u fil-kultura madwarna qed ikollhom impatt mhux żgħir fuq kif l-individwu jħares lejn ħajtu u lejn l-għażliet li jagħmel. U anke l-istess ħajja nisranija mhux bil-fors narawha qisha libsa li jrid jilbisha kulħadd u bl-istess mod. Il-koll kemm aħna għandna fil-ħajja l-bagalli ta' esperjenzi li ngħaddu minnhom li jaġnu ħajjitna u li jagħtuna perspettiva dwar il-ħajja li mhux neċessarjament spoġġina fl-istess kaffa. Dan il-Knisja tirrikonoxxih u għal ħares le. Biex nġibu eżempju, sikwiet nisimgħu ħafna affarijiet, kummenti u opinjonijiet dwar il-quddies tal-ħadd. Il-fattu li llum ħafna nies ifittxu fejn isibu l-aħjar u fejn l-iżjed iħossuhom sodisfatti. Is-sens ta' tfittxija u ferm importanti fil-ħajja nisranija. Għax il-fidi mhijiex sempliċement sett ta' dottrina li qegħdin hemm bl-istess mod għal kulħadd. Inkomplu hawnhekk u Father Renek, anke intom ta' ġifieri, jien waħda mill-affarijiet li jista' jkun li xi kultant in-nies jitfixklu fiha. Meta aħna nitkellmu u diġà għadniha ħafna drabi għall-inqas jiena u inti hawnhekk inkunu tkellimniha, din l-idea ta' relazzjoni personali ma' Alla. Għaliex it-tradizzjonalisti jistgħu jaħsbu li jinti tagħmel relazzjoni personali malla ifisser ukoll li allura ħażhom ċerta kriterji li ħadd iżviluppom inti fil-kuxjenza tiegħek ma' dak alla li ħadd iltaqa' miegħu f'dawk il-momenti ta' silenzju. U allura naħseb li hemmhekk fejn wieħed irid jiċċara ftit u jispjega ftit meta aħna qed ngħidu ir-relazzjoni tiegħi personali malla. Xi tfisser ma' xi xini marbuta, kif inhi affurmata, x'jgħin nifhem li dan huwa leħen Alla u mhux leħni stess, li qed ikellimni. Il-fidi Joyce mhijiex setta dutrini, qed hemm allura ma tistax tiċċaqlaq minnhom. Il-fidi hija xi ħaġa personali ħafna, hija personalizzata u jekk ma tkunx personalizzata l-fidi. Jiġifieri jekk ma tkunx din it-tfittxija personali li qed insemmu, din ir-relazzjoni personali li jiena nistabbilixxi m'Alla, il-fidi tibqa' xi ħaġa barra minni. Imma jekk il-fidi tkun personali, allura se tkun xi ħaġa illi mhux hija xi ħaġa barra minni, mhux hija xi ħaġa li jien qed nagħmel, imma tkun qed issir parti integrali mill-identità tiegħi. U dan hu l-valur ta' dak illi llum qegħdin naraw. Jiġifieri jiena din nara rikkezza kbira għall-Knisja. Aħna kollu ċajt, jien bħalma semmejt l-ewwel diġà. Ġifieri aħna nitkellmu ħafna meta nippruvaw nifmu l-kultura li qegħdin ngħixu fiha u x'impatt qed tħalli fuqna. Ma aħna llum qegħdin ngħixu f'kultura li hija frammentata ħafna. Ġifieri aħna fil-mod kif naħsbu frammentati, frammenti ifissru frak. Ġifieri qisu m'hemmx ħaġa sħiħa illi jiena tielek Eliza Katekista. U allura inti ikollok quddiemek it-tfal li se jagħmlu l-griżma.
Ġifieri 11-il sena u 12-il sena, illum il-ġurnata 11 u 12 m'għadhomx tfal. Ġifieri uħut minnhom ikunu diġà għaddew minn ċerti esperjenzi f'ħajjithom. Inti huwa diffiċli biex u dan hu il-test il-kbir li l-Knisja llum għandha qudiemha, speċjalment meta nitkellmu fuq kif bħala komunità ta' fidi aħna se nittrażmettu l-fidi il-ġenerazzjonijiet li tilejn. M'għadux iż-żmien illum illi l-fidi hija pakkett u inti dak it-tip ta' żgħażagħ ta' 11-12-il sena u laqas jekk ikunu 13 u 15 kif sema Andru, mhijiex kwistjoni li inti tajthom il-pakkett u dan il-pakkett se jaċċettawh, imma hija kwistjoni li l-iktar it-trasmissjoni tal-fidi iktar milli tgħallem id-dottrina iktar tfisser u iktar ma jgħaddi żmien iktar qed issir tfisser hekk, iktar tfisser illi inti tillidhom il-daw iż-żgħażagħ tillidhom biex huma jidħlu f'ħajja ta' tfittxija. Għax finalment x'se jkollu l-iktar valur u x'se jissugurana l-iktar lill-ġenerazzjonijiet li ġejjin se jkollhom il-fidi. Aħna għandna kultura f'dal pajjiż fejn għal tant snin twal ir-reliġjoni kienet obbligatorja fl-iskejjel. Il-katekiżmu kważi kien jiġi għalih kulħadd. U sa frattant għandna tant domandi u tant kriżijiet. Għaliex illum il-ġurnata dan hu s-sigrit ta' kollox illum illi il-ġenerazzjoni li tiela u mhux il-ġenerazzjoni li tiela biss, għax illum anke mal-adulti. Illum m'għadux żmien anke kif tkun ma' adulti, jiġifieri fennaf jiena l-esperjenza tiegħi f'korsijiet li nagħmel anke llum il-ġurnata pereżempju fennaf ftit ilu konna fir-randan tmur l-eżerċizzi. In-nies illum tfittex, illum in-nies ma tridx li inti tajta pakkett irrepetejt ħafna li kważi jinstemgħu klixes id-dottrina llum. Le, illum in-nies inti trid għaliex għax illum il-ħajja tal-bniedem hija pellegrinaġġ. U l-bniedem dan il-pellegrinaġġ irid jagħmlu hu, irid jimxi hu, u allura kemm importanti li anke aħna fit-trasmissjoni tal-fidi, in-nies inkunu qegħdin nindikawlhom u ovvjament hawnhekk il-kelma talla u l-affarijiet l-oħra li nisgħu nsemmu kollha li għandhom il-valur tagħhom. Però li inti tindika t-triq biex il-bniedem jitgħallem jimxi b'saqajh u jitgħallem ifittex b'moħħu u b'qalbu. Tudrini, mistoqsija ħana għamel ukoll. Jista' jkun dan il-fatt illi m'hemmx regola waħda li tiffittja l kulħadd u lilhum għall-grazzja tagħha kulħadd qed isaqsi, ifittex u jiċċallenġja u jgħaddem kriżi. Jista' jkun dal-fatt stess qed joħloq kriżi fil-Knisja. Għax għandna kriżi tagħna hija li kważi ndorrin aħna li taf kollox hi għandha regoli li jsolvi kollox. Il-fatt mhijiex. U għalhekk jista' jkun ir-reazzjoni pereżempju jien li naħdem ma' pazjenti u ma' nies u ma' realtà ġodda ta' relazzjoni ġodda f'ħdan is-soċjetà kien hemm ir-reazzjonijiet, ir-reazzjoni li kien hemm pereżempju għall-linji gwida tal-isfijiet tagħna li l-għalija ma rajt l-ebda minnhom huwa joħroġ mill-Evanġelju għall-inqas kif narah jiena, ma kisru ebda regoli, imma il-fatt illi anka Papa Franġisku qed jgħid isma' fil-ħajja mill-Gris irridu komplu fiċċu aħna, din toħloq kriżi fil-Knisja. Żgur li toħloq kriżi. Għax li ħanna jaqblilna ikonna l-mistoqsija, hekk ifisser li jista' jkun li ħiżdiet ix-xogħol. U xi ħaġa sfortament ma nara ħafna fil-Knisja huwa entużjażmu u ħeġġa x-xogħol kemm lesti illi f'din ir-realtà f'din it-tfittxija nieħdlu nxamru l-kmiem u naħdmu aktar għax biex tfittex u ssib tipprova ssib mistoqsija għal tweġiba l-mistoqsija, dik qed tinvolvi ħafna enerġija. U din beżżana għassa mmorru f'postijiet fejn m'aħniex sikjur. U għawmen ikun ostili għalija wkoll. Anka f'ħdan il-Knisja li wieħed jistaqsi u li wieħed ikun jittifittex. Jiena wkoll hekk anke jinżid madal qed jgħid Andru. Waħda mill-affarijiet li naħseb qed nesperjenza madwar hija li minħabba din ir-realtà għandek ukoll li dak li kien qabel meħud for granted issa qiegħed jiġi apprezzat ftit iktar modi differenti, ġifieri Kristjaneżmu r-reazzjoni tiegħu lejn in-nies iż-żgħażagħ lejn l-istituzzjoni meta għandek istituzzjoni li trid tikkmanda, allura il-minuta li dik tiġi qed tagħti s-servizz qed isservi ta' veru
Allura naħseb li hemmhekk fejtieħu s-saħħa vera ta' dak kollu li ġie suqal, jien naslilkom saqajkom, jien nżervikom, jien hu l-kbir. Kif ġieli għedna Joyce, il-fidi saftet ilu kienet il-Google, jiġifieri kull ma trid issib, għandek tweġiba għal kollox, qed tifhem, illum il-ġurnata Eliza u Andrew għandhom esperjenzi żied minni għax qegħdin direttament fil-klassi, illum il-ġurnata ċerti tfal u żgħażagħ, tfal u adolexxenti, tix se tgħidulhom l-affarijiet u joħduhom fuq granted kif qed tgħid jien Joyce. Jiġifieri u joħduhom fuq granted u jaċċettahom għax il-Knisja ktallem. Illum, illum l-għar fin li għandna. Il-mentalità diġitali li qegħdin it-tfal minn xkunithom ħafna jitilgħu fiha. Il-fatt li llum jafu tant affarijiet fermu fermiżiet milli konna nafu aħna fletajiet żgħar. Allora, illum hemm, illum għandek mentalità sħiħa li hija diġà iffurmata u maġuna. U ovvjament, mbagħad il-fidi, speċjalment meta daw qegħdin jitgħallmu, se tiġi filtered minn dal għarfien li għandhom. U għalhekk isaqsu ħafna, għalhekk aħna qegħdin f'ġenerazzjoni li ssaqsi ħafna. Eżatt. U din hi il-kriżi vera tal-Knisja jien nara kif semmejt intendru. Jien il-kriżi vera tal-Knisja llum għalija mhijiex ta' dawk illi m'għadhomx jiġu l-Knisja, imma ta' dawk li għadhom qegħdin fil-Knisja. Però l-Knisja qed jipprovokawha għax qed jgħidula tibqax tirrepetilna l-affarijiet bla doċċ u bl-amment. Qed tifhem għaliex għaliex ħanuża l-imiġri li uża San Pawl. Għaliex il-Knis in-nies illum ridu li kell solidu u aħna kultant għadna nismawhom ta' infantili, ta' tfal, għadna ntuhom li kell likwidizzat. Qed tifhem u dan hu l-isfida naħseb jien li għandna qudiem. Li tgħaddi minn kriżi ifisser ukoll li hemm ċertu ħajja. Franġisku jħobb ħafna l-kliem li l-Anġlu qal lin-nisa għalfejn tfittxu dak li juħaj fost il-mejtin. Li nibża huwa li għandna rqajja tal-Knisja li forsi fadirina huma mejtin li xtieq nimxu mar-regoli. Ejjew nkunu pożittiv qegħdin jiena fejn qatt jiena kont nemmen li fiex juħiti. Ħankun fi ħdan ta' knisja li fetħet qalba għal minn għandu orjentazzjoni sesswali differenti minn tiegħi. U li da bħali u mhux aktar hawnhekk jekk mhux aktar minni, qed ifittex il-alla f'ħajtu. Fi kont nemmen li ħajkolli komunitajiet li bil-bibien miftuħa ħanaċċettawhom avoli qegħdin f'relazzjoni barra miż-żwieġ. Jew iż-żwieġ tagħhom sfaxxa u qed jippruvaw ifittxu bħalma qed jippruvaw ifittex jiena il-ferħu u lenu l-paċi tal-qalb f'relazzjoni oħra. Ġifir dawn huma żminijiet ukoll eċitanti għall-Knisja tagħna fejn qatt konna nemmnu li konna papa li jmur jaħser riġlejn il-priġunieri. Qasbis konna noħolmuhom daw. Ma dan huwa żmien sabiħ ħafna li spirit wassalna. Tagħna l-grassier ngħixu ta' żminijiet. Qegħdin immorru għalija qed niġu nmorru back to the basics tal-Vanġelu. Għax l-aħħar mill-aħħar dak li qalilna, jiena li mgħallem il-mulej ħsiltilkom saqajkom. U naħseb hemmhekk tkun ir-regola ta' dak tfittxija kollha. Illi huma x'inhuma talli ma twemmin huma iżda saħtana fl-iskejjel qegħdin affaċċjati b'diversità issa għax għandhom reliġjonijiet differenti insara anka iżlamiċi. Imma tara l-armonija bejnietom inkredibbli, jien nera lihom. Għax jiena biex elibt il-bajas tiegħi, il-priġudizzji tiegħi ħadd snin meta t-tfal tagħna b'da kollu l-kriżijiet kollha qegħdin ngħidu qed jgħixuhom daw. Għalihom hija realtà ġdida, realtà sabiħa. Ġifieri, kriżi tista' wkoll twassal għal orizzonti sbieħu ġodda. Immorru għal feature li jmiss u inkomplu nitkellmu u naraw. Allura jekk din hija realtà li qed nesperjenzaw, x'inhu huwa dak li xi kultant qed jostakola u joħloq barrieri biex in-nies ma jimxux u ma jiftħux qalbhom dan il-mod x'qed isibu n-nies xi kultant quddiemhom. Mhix sempliċement sett ta' dottrina li qegħdin hemm bl-istess mod għal kulħadd. Il-fidi hija wkoll xi ħaġa personalizzata. Kulħadd isib il-mod tiegħu kif jgħix il-fidi, u dan ma rridux narawh qisu xi ħaġa negattiva jew mhux ta' min jikkoraġġiha. Anzi, il-persuna minkejja li temmen u tqis li dna nifisha nisranija tibqa' tfittex biex tipprofondixxi dak li temmen hija xi ħaġa pożittiva ħafna. Imbagħad irridu wkoll nammettu li mhux kulħadd iħares lejn affarijiet bl-istess mod.
jekk dan jirrigwardja l-aspetti differenti ta' ħajjitna, ma jistax ma jorqodx ukoll il-mod kif ngħixu l-fidi tagħna. Hawn min jikkuntenta li jmur il-Knisja jagħmel id-doveri tiegħu u ma jorqodx jistaqsi jew joħloq problemi partikolari. Imma mbagħad hawn min ċerti affarijiet jibqa' jistaqsi dwarhom u ma jaċċettax kollox kif ġibu laħaq, anke jekk jgħidu l-qassis minn fuq l-artan. Wara kollox għalhekk fil-Knisja stess hawn tant movimenti, gruppi waqdiet li jattiraw tant u tant nies u li joffri spazji differenti ta' mixja spirituali. Dawn l-ispazji li sfortunatament sikwit narruhom f'kompetizzjoni mal-ħajja fil-parroċċa tagħna mhumiex għar spazji li l-Knisja jagħmluha iktar rikka u diversa. In-nies importanti li jfittxu u jibqgħu jfittxu sakemm isibu l-mod li għalihom jagħmel l-iktar sens ta' kif jifhmu l-mixja tal-fidi tagħhom. U din id-diversità l'għandha tbeżżana u wisq anqas għandna narawha qisha xi theddida għall-laqda fih dan il-Knisja. Dawn huma kollha sfidi għall-Knisja fis-sens pożittiv tal-kelma. Għax ma nistgħux, kif kien qal darba l-Kardinal Newman, nippretendu min-nies sempliċement fidi li ma tistaqsix u ma tiddubidax. Fidi bħal din faċli twassal biex ir-reliġjon tinbidel f'superstizzjoni jew inkella tiġi għal kollox irrifjutata. Issa rridu wkoll nammettu li f'ċertu sens din hija wkoll il-kriżi li bħalissa l-Knisja ddejja minnha. Meta l-Papa Franġisku jisħaq li ma nistgħux nibqgħu naraw l-affarijiet bħalli kieku jeżistu l-abjad u l-iswed biss, bla ma hemm gris, qed jgħid kemm importanti li waqt li l-Knisja tibqa' tipproponi l-ideali u t-tagħlim tal-Vanġelu, fl-istess ħin tibqa' tagħti spazju ta' libertà li tant u tant nies li fil-mixja tal-ħajja tagħhom iridu jikbru u jimmaturaw. Dan il-mod il-Knisja tkun qed tagħżel li timxi man-nies bil-pass tagħhom u takkumpanjhom. Hawnhekk u naħseb li hekk anke kif irrifletta l-feature għandna hemm affarijiet li wieħed tajjeb ħares lejhom u naraw li waqt li l-ispirtu jonfoħ b'ħafna ħnina, ħafna mħabba, ħafna kumpassjoni jisu għandna wkoll inħarsu anke dak li kien qed jgħid Andrew it-tbatija tan-nies, il-ħniena li għandhom bżonn in-nies, dan ma jfissirx bħalma jaħsbu uħud li nkunu qegħdin narqu dak li huma l-eruq tal-Vanġelu. L-iltiżaż pereżempju jħossu l-bżonn li ma jibqgħux imorru pereżempju fil-parroċċa tagħhom fejn dejjem forsi ripetittiva l-liturġija u anke ma tkunx animata forsi b'daqshekk mod pożittiv u jfittxu li mal-komunità tagħhom iktar hekk ifittxu liturġi li tagħmel sens għalihom li jħossuhom iktar qegħdin f'kuntatt ma' Alla b'iktar mod sabiħ. Għax ma nistgħux ninjuraw li aħna esposti għal ħafna influenzi audiovisivi u teknoloġija u elettronika u t-tfal iż-żgħar jiena għandi neputi u meta nara ħimis iPad jew telefon, għazbistin ġifiri, ġew formati hekk dawn. Allura ma nistax ikollna liturġija li ma diex tappella li tispikka bil-kontrast bil-kontrast. U mhux għaliex it-teknoloġija ħad tagħmel il-liturġija sabiħa u mhux għax imma naħseb dak kollu l-influ. Fader Rene. Dan hu appuntu din l-istampa u fl-opinjoni tiegħi nerġa' l-istampa pożittiva minn kien negattiv li hawn anke madwarna u anke fil-Knisja stess. Dawk li semma Andrew u li qed issemmi Eliż ovvjament. Dawk huma reazzjonijiet u reazzjonijiet fl-istorja dejjem kien hemm. Qed imhem jiġifieri llum il-ġurnata għall-Grazzja t'Alla jiena naqbel ma liqa' Andrew ovvjament. Għall-Grazzja t'Alla llum il-ġurnata għandna Papa illi donnu l-iktar ħaġa li jrid jinjetta mill-ġdid fil-Knisja u fil-Kristjaneżmu hija l-ferħ. Il-ferħ, l-entużjażmu, il-ħeġġa. Ovvjament il-Papa ġej minn fejn ġej, jiġifieri ġej minn stil ta' Kristjaneżmu illi mhuwiex il-Kristjaneżmu Ewropew illi ddara u trabba bħala riġidu skont ir-regoli, razzjonali, qed imni. Imma il-Papa illi l-esperjenza tiegħu anke bħala isqof kienet esperjenza f'Islam Areas. U kienet esperjenza mal-fqar. U dik hi l-għajta li llum jgħid
u jisħaq fuqa tal-periferija. Aħna li rridu niftħu għajnejna għal-periferija u għafdan is-sens, għax aħna ma rridux immorru bil-mentalità illi meta nsemmu l-periferija, iġviri dawk in-nies li qegħdin fit-tarf tar-raħal jew tal-belt, għattiva, għax inti jista' jkollok nies li qegħdin fil-periferija, li joqogħdu ħdejk, li joqogħdu bit mal-Knisja u mal-Kappellan. Għattiva, għaliex għax in-nies tal-periferija minn huma? In-nies tal-periferija huma dawk illi rridu jkunu awtentiċi f'ħajjithom. Qegħdin ifittxu sinċerament f'ħajjithom. Għadhom jemnu falla u b'mod b'saħħtu kultant iżjed minni. Però fl-istess ħin mhumiex qegħdin jaraw appuntu kif ġa semmejt għall-ewwel u referiet għaliha Eliża, mhumiex qegħdin jaraw fil-liturġija pereżempju, l-liturġija li hija tant importanti fil-ħajja Nisranija, mhumiex qegħdin jaraw liturġija li ħajja. Imma hija liturġija stereotipata, hija liturġija u għalhekk huwa aħna għandna sfida tremenda quddiemna, aħna ma rridux ninsew dana dawn huma kollha aspetti li fihom aħna għandna bżonn reviżjoni u f'ċerti aspetti reviżjoni anki radikali. Jien bħalma ngħid pereżempju jiena nemmen illi forsi xi mument fil-ġimgħat li ġejjin niddiskutu apparti Joyce, jien nemmen li din hija reviżjoni pereżempju anke fil-mod kif nagħmlu r-reliġjon fl-iskola. Li trid issir bil-fors, ma nistgħux nevitawha. Tardare si skappare no. Għattifem, għaliex għax inti ir-reliġjon, x-reliġjon qegħdin nagħtu aħna? L-ewwel semmejt it-trasmissjoni tal-fidi. Aħna x-reliġjon irridu ngħaddu? Issa ovvjament għal din id-dinamiċità li jirrappreżenta il-Papa Franġisku fil-preżentazzjoni tiegħu tal-Kristjaneżmu llum, hija ovvja li se jkun hemm ir-reazzjonijiet. Għax il-bniedem waħda mill-affarijiet li kultant jaħkmuh huma l-biża'. U ħafna nies jibżgħu illi inti tiftaħ il-bibin tal-Knisja. Qed tifhem biex jidħol minn irid, għalihom hija noqos ta' sigurtà. Ħafna nies jixtiequ li aħna nibdew nagħmlu security fil-bieb u l-bouncers forsi kif ikun hemm fid-diskoteki. Qed tifhem biex ċerti nies, imma illum l-inklusività. Illum u l-inklusività tfisser mhux illi m'hemmx regoli, mhux illi m'hemmx parametri, mhux illi m'hemm xejn li inti trid tirrispetta, le, imma l-inklusività għalija jiena tfisser illi il-bniedem illi qiegħed ifittex u jixtieq, il-bniedem li qiegħed ifittex u jixtieq illi huma żewġ karatteristiċi fundamentali, dak huwa bniedem illi Alla qed iħares leh b'imħabba kbira. Anke l-min ma jixtieqx Alla jħares b'imħabba kbira, aħseb wara. Imma din hi l-inklusività li aħna rridu nipprattikaw forsi ħafna iżjed. Andrew, inti t-tabib li iżżur in-nies u tiltaqa' man-nies, din l-idea li forsi nisimgħu ta' spiss li llum in-nies m'għadhomx jemnu, ma jridux jafu, eċetera. Fl-esperjenza tiegħek ġoddjar, hija reali jew in-nies fil-verità fl-intimità tagħhom vera jixtiequ li jemnu? Għax hemm differenza li jiena ma jinteressanix, I don't want to, etc. Milli I can't u minix nifhem, fehmt ġifieri ma nafx inni għal is-sens. Jiena l-esperjenza ma nisa l-mitni, kull persuna qed ifittex dik ix-xi ħaġa li timlilu qalbu, li ttieħ lena f'qalbu. Dejjem kont impressjonanin li barra l-bit tal-kien li kulħadd jirrexta u jifraħ. Kif jitlu ġol klinik, kulħadd ikollu ngħid dik il-mażra li qed tafġu. U f'dik ir-realtà aktar tfittex is-sens għall-ħajja u x'hemm fil-ħajja. In-nies għadhom jemmnu iva. Jiddependi kif tara. Koppja li mhux miż-żewġ għandhom tifla, imma l-imħabba li hemm bejniethom tallimni li jiena miż-żewġ f'dan il-Knisja kif suppost jallmuni daw. U nibdejt minn fejn ġejja din l-enerġija, din l-imħabba. Għax daw baqgħu fittxu u baqgħu jemmnu f'Alla. Għandna realtà ta' xjuħ ukoll li ħafna drabi li sansitom. Li għandna xjuħ weħedhom illi wkoll qed jippreparaw għal pass li jmissi fil-ħajja li ngħidha l-għeliġi jmorru fih dan il-missier. Torom qed ifittxu wkoll, ifittxu. U mbagħad tara wkoll affarijiet żgħar, milli x'mort kelli bżonn imur l-isptar. Qatt bil-qiegħda rari bħala tabib noqgħod bil-qiegħda,
mal-pazjenti u tara azzjoni żgħar ta' mħabba u ta' tmien fejn ġejjin. Mela il-mod bil-ħlewwa kif is-security għavu li nisbirrawha fħal hom jilqad nies. Il-mod kif taqdi r-receptionist, il-mod kif laqatni n-nurse, l-ECG technician, tibda tgħid, din imħabba daw l-azzjoni pożittivi fejn ġejjin. Bil-fors jibdew qegħdin ifittxu dik ix-xi ħaġa f'ħajjithom li tihom dilgħinu probabbli skoprew qed jiskopru bħalma niskopru kollha aħna li daw l-azzjoni żgħar ta' mħabba jistgħu jagħtuni dan il-paċ u l-ferħ fattieħor. Elisa, niġi fuqek wara li mmorru għar-riklami. Ringrazzjaw lil Orienta Joanne's Hair Care Salon James Dimeg Design and Interiors Ringrazzjaw f'dan il-każ il-familja De Guara u familja Grek. Grazzi mill-qalb isem in-nies kollha li naħdmu magħhom. Emmaus, ħanut reliġjuż kbir Kirkara fejn issibu kollox taħt saqaf wieħed. Kodba, ikoni, souvenirs, DVDs u CDs, oġġetti liturġiċi, paramenti sagri, omos għas-saċerdoti, kalċijiet, żejt tax-xema, osti u imbit, u ħafna idejat tar-rigali ta' kull okkażjoni. Issibuna triq Sommier ta' Pariż Bir Kirkara dejn il-Vet Department. Telefon 2149-8343. Emmaus, għas-servizz ta' liturġija u l-pastorali. City. LegoGraphicsSigns.com. Kenjo Boutique and Bridal, now open at the top of Slima Road, Kappara, San Juan. Darba wahda fost loħrajn, rajna x-xemx u r-riħ t-lajn. Isħab berra dawk l-ajnejn u x-xemx dawret kentejn. Araw jien kem jiena b-saħti nidħol ġewwa d-dar ta' taħti u l-isfida ta' kuljum bdiet hawnhekk. Araw kif tkun. Bdiet ix-xemx b'kemm saħħa kellha tiddi titħak u sħana t-tella, sħana tilħaq stat ta' ġenn, iżda ġewwa baqa' fil-kemm. L-isħab għala mal-tempata xita beraq dan ġurnata, iżda dan kollu għal xejn ħadd ma daħal tgħid għalfejn. Issa r-riħa nifs il-ġewwa beda jonfoħ u jonfoħ sewwa grigal ponent u majistral ħadd ma rebaħ mal-finestral. Finestral, aperturi resistenti għal kull temp. Kif konna qed ngħidu ftit qabel matlek li ħanitkellem ftit miegħek għax ġieni f'moħħi bħalma saqsejt il-Landru din l-esperjenza tiegħu anke bħala professjonist qisu dak li nħossu n-nies iridu n-nies ifittxu jekkux. Inti wkoll tara tfal li huma preadolescenti imma wkoll jista' jkun li tara l-parents tagħhom jew tara l-influenzi tal-parents tagħhom. Hija l-istess esperjenza li tara xina inħoss li bejn il-lum il-ġenerazzjonijiet, il-generation gap, madix ta' 30 sena.
Illum isa dejjem tonqos. Allura bejn dak li naraw fl-adulti fil-dawk li huma iktar anzjani. U mbagħad fil-dawk li għandhom 50-iet u 60-iet fejn jiena nħoss li hemm ħafna iktar dissens hemmhekk milli għandek f'ġuvni 20 sena pereżempju. U nafx inti mill-esperjenza tiegħek fejn hemm l-iktar diffikultajiet ta' fidi jekk inti jekk għandek. Jiena mill osserva, per eżempju, jiena nagħlem fis-suq tal-Knisja, il-ġenituri vera narhom supportive, anka il-fatt li jieħdu pjaċi li ċerti valuri ġu trasmessi fl-iskola l-karizma ta' Sejn Temmili Devjalar, per eżempju fl-iskola fejn għallem jiena, tiġi ħinkollu promossa, huma hekk they are happy with it, li per eżempju konna qudisat li isiru ċerti sessions hekk ta' talb. Il-ġenituri dawn l-affarijiet iriduhom definitely għax iridu li t-tfal tagħhom jikbru f'dan l-ambjent u jissaħħu bħala persuni jsiru aktar sħaħ. Ovvjament ninnota mbagħad li jien naf biżempju ġenituri ta' tfal li nakkumpanjhom fil-katekiżmu pereżempju, hija ħassa li pereżempju ġieli jkun hemm xi laqgħat fil-Knisja pereżempju huma ma jidħlux għalihom pereżempju ma' tfal ma jibqgħu barra pereżempju ma they don't join them speċi ta' ma jkunux qegħdin preżenti hemmhekk u t-tfal kieku jieħdu pjaċir kieku jarawhom biex dik hija ħassra. Issa ktara minn kollox. Isek ovvjament titħasseb f'daw iċ-ċirkostanzi tajt imma għala mhux qed iħossu l-bżonn dawn. Fatt li jġibu ġenituri għall-katekiżmu jiġifieri hija ftit ambivalenti. L-iktar ħaġa li għax ma nasibx li qegħdin f'sitwazzjoni fejn in-nies jinkwetaw x'ħajjet ħadd ieħor fuqhom, imma li huma ma jippratikawx, imma li jixtiequ tfal jagħmlu l-praċett pereżempju li jibgħatu. Li vera jiena ġest ninkwita. Ma nasibx li hija l-libsa l-bajda jiena. Ġes biex il-qarib tiegħi jew il-ġar tiegħi, it-tifla tiegħu jew it-tifel tiegħu għamel griżma, pereżempju ħajamel il-preċett mel-anka tiegħi irid jagħmlu. Speċi jiena ġieli ninkwieta li jista' jkun li kien hemm dak ir-raġunament mhux għax verament qed nemmen u nixtieq li t-tifel jitqarben għall-ewwel darba u mbagħad ovvjament il-fidi tiegħu se tibqa' pueril infantili ma ħaj matura li teron permezz tal-griżma u mbagħad ikompli ovvjament mhux neqfu sal-griżma imma mbagħad permezz tas-sagramenti l-oħra għal dejjem u qed jibqa' jikber spiritwalment imma ġast għax is-soċjetà tgħidlek allura jiena ħanimxu man-normi soċjali ġbidi dik xi kultant tinkwetani naqra però ma tistax iġġeneralizza anke anzjani. Appuntu jien naħseb però fuq dal-punt. Daka minn dawk se jkollok dejjem, Eliza, qed tifhem. Jiġifieri jiena xorta ngħid illi hekk għatanna perċentwal illi forsi l-affarijiet jagħmluhom għaliex din hija l-kultura tagħna. Però minnaħa l-oħra jiena ngħid, isma' jekk inti jekk għandek fenna f'ħamsin tifel u tifla li se jagħmlu l-griżma u għandek perċentwal żgħir ta' nies illi ftit jinteressom u jinteressaw ruħom, qed tifhem. Imma mbagħad għandek perċentwal illi ħanejtek illi dejjem business. Ġieri illi huma pereżempju fejn tidħol il-formazzjoni ta' tfal. Qed tifhem iridu li t-tfal ikollhom laqwa u li jkollhom. Ġieri dan huwa ħanejtek il-pożittiv illi aħna f'din is-soċjetà tagħna għatanna u ikun dnub li aħna ma narawx jew nkella nissottovalutawx. Però fl-istess ħin, ovvjament aħna waqt li għandna dakollu, ġifieri f'ċertu sens jiena kultant ngħid, waqt li aħna għadna geddumna fix-xejr imqabbla ma' pajjiżi oħra, rridu noqogħdu attenti u b'700,000 fajn. Għaliex jekk aħna bħala knisi issa qed ngħid ir-responsabilità tagħna. Jekk aħna ma naġġornawx fil-veru sens tal-kelma, jekk aħna l-affarijiet ma niddeċidux illi fejn hemm bżonn reviżjoni dik ir-reviżjoni trid issir. Ovvjament aħna m'aħniex illum il-ġurnata m'aħniex iżolati, illum aħna parti minn kontinent mhux biss
għax tħanna fliju, imma kulturalment. U ma nistgħux nippretendu illi dak li laqgħet kulturalment pajjiżi oħra u l-Kristjaneżmu f'pajjiżi oħra mhux seħloq il-Kristjaneżmu f'pajjiżna. Ġifieri din hija realtà. Istess kien jintweġġani meta ngħidu aħna li aħna l-Knisja. Għax jien bil-mentalità tiegħi dik tifisser illi l-isqof u l-qassisin. L-Knisja Malti għandha l-ġerarkija tal-Knisja għandha tirrealizza. L-qassisin qed joqsu fin-numru. U li tibda tiftaħ ukoll il-bibien, mhux biss għadok l-qen fit-tarf, iftaħ il-bibien għal lajċi li għandhom potenzjal li lesti jagħmlu l-kmim u jaħdmu u li jistgħu s-sem tagħhom fil-Knisja. Naħseb waqa' fi żmien illi u xi qed għalhekk jirreaktjaw in-nies illi tmur trid tisma' dak li qed il-qassis biss. Meta il-lajċi hawn ħafna lajċi li għandhom xi jgħidu huwa validu. U li jista' jwaslu dal-messaġġ. Kapaċi jwaslu. Għax fl-aħħar mill-aħħar, dawk li qegħdin fuq il-kamp tal-gwerra niku tal-Franġisku huma aħna. Ażu. Allura se tagħmel ukoll li l-Knisja Maltija tiftaħ il-bibien għalina l-lajċi. Pereżempju, ma nafx għalfej li hemm din reżistenza għal djakni lajċi. Għalfej din reżistenza meta r-realtà qiegħda turina. Tibda mill-parroċċa tiegħi. Il-assessini tħassarom, s-sedni f-realtà li ikollok assessini li għassu darbtej kull-jum. Għax il-parroċċa kibret, għax għandu ħafna xogħol. Għalfej din ir-reżistenza għalija. X-leta għagġem il-biża, u biża ta' xi ħaġa ikbar. Illi jena, I want to ritnaddi il-poter li għandi fuq in-nies. Dak iż-żmien waqaf, għax ifattint kif bdejna. In-nies saret tfittex u saret autonoma, taħseb moħħa. Allora mhux soqgħod nisma' jiena x'qal Fader René, dak qal Fader René ħanevalwah, nara x'naqbel miegħu, insaqsih u mbagħad ikolli l-opinjoni tiegħi. U naħseb wasal da' żmien illi b'da' żmien ukoll eċitenti tal-Knisja kif għadna, imma l-Knisja ukoll Maltija tiftaħ il-bibien għall-involviment ta' aktar lajċi. Għax hemm bżonn ta' aktar ħaddiema. U fuqna ħajkollha taqa' fl-aħħar mill-aħħar issa nipposponuha kien nipposponuha, fuqna ħajkollha taqa'. Għal-grazzja tal-la, grazzja dik. U kod. Għetta bel-mija u inti li. Zgur, zgur. Per eżempju, għedin għajdu fuq tal-katekisti, per eżempju. Bla dubju, il-potenzjal li għandhom il-lajċi u għakbir, għandhom ħafna xofru u anka mina, per eżempju, ministru ta' tqarbin, per eżempju, jgħax ħagġa sabiħa ħafna li inti tkun tista' tqarben anka l-morda, per eżempju, l-dok li ma jistgħux jiġu fiżikament fil-Knisja u tmur twaslilhom lil-Ġesu, jgħax ħagġa sabiħa l-nanna tiegħi li per eżempju ma tistax tiċċaqla minn ġodara, mmur u nqalbina. Ovvjament il-qassisin qegħdin hemm u huma indispensabbli manka l-lajċi jistgħu jitwaħdu magħhom, jistgħu jingħaqdu magħhom u jevanġelizzaw kif ovvjament anke. Fil-fatt illum għall-inqas jiena f'komunità youth fellowship li tmexxi l-youth fellowship l-akkumpanjament spiritwali lin-nies naħseb qed jieħu iktar. L-ewwel ħaġa għax il-qassisin jekk hawn ftit u kulħadd biżi u mbagħad issib qassis li xi ħadd jista' jgħid ara dan jogħġobni, allura dak ikun biżi ħafna ma jkollux il-ħin biex jakkumpanja persuni. U n-nies naħseb li llum aktar minn qatt qabel fil-chaos, fil-laġla ta' madwarna, fl-affarijiet kollha challenging, qed ikollhom bżonn min jakkumpanjhom għaliex jekk xi ħadd qed ifittex. Jekk xi ħadd qed jistaqsi, jekk xi ħadd għandu sitwazzjoni f'ħajtu li mhijiex dik li taqa' taħt in-norma, allura naħseb li nkunu qed nonqsu li ma nirrikonoxxux dan il-bżonn u lin-nies vera nkunu nistgħu nakkumpanjawhom u mbagħad meta jasal f'punt fejn għandek bżonn li tidderiġi l-individwu lejn saċerdot inti tkun tista' tagħmel, jiġifieri din hija xi ħaġa li hija ħafna importanti li inti qed takkumpanja xi ħadd, ovvjament mhux kulħadd jista' informazzjoni li tissir, jiġifieri il-persuna trid tkun iffurmata, għandha ċerta responsabiltajiet anke ta' imini u naħseb li Fader René. Naħseb hija b'dak il-mod li il-Knisja ma tibqax staġnata f'post li ħafna jirreżistuha, imma il-messaġġ u l-esperjenza u x-xhieda ta' minnu Ġesu bl-imħabba tiegħu għandha ħafna iktar spazji fejn tiġi vera trasmessa jekk dak li jgħid li
qed ifittex jemmen eċetera jagħmel l-esperjenza tiegħu u allura jkun jista' jkun taxut anke għal dak li qed ibagħati. Fil-fatt Joyce jien nemmen ħafna li dak li provajna niddiskutu llum il-Knisja trid mhux tirreżisti, ma trid tinvesti ħafna ħafna iżjed fih, ċoe l-esperjenzi, anke esperjenzi ta' natura differenti, b'mudelli differenti, ta' nies, ta' komunitajiet, ta' nies li qegħdin ifittxu weħedhom, ta' nies li qegħdin ifittxu f'komunità jew fi grupp. Il-Knisja trid tinvesti f'da, għaliex? Għaliex aħna f'ċertu sens diġà dak li qal Andrew diġà qiegħed fuq ix-xefaq. Ġifieri aħna r-realtà tagħna llum il-ġurnata qed tinbidel. Ġifieri il-Knisja kif se tkun 10 snin oħra f'termini ta' numri se tkun diġà differenti ħafna milli llum. Ma rridux ninsew li l-fuq minn llum il-ġurnata bħalissa 65% tal-qassisin għandhom 65 sena. Qed tifhem? Ġifieri r-realtà se tinbidel. Jekk aħna mhux se ninvestu llum f'daw l-esperjenzi differenti li fir-realtà se jkunu il-pedament il-ġdid tal-Knisja ta' għada. Jekk mhux se ninvestu f'daw ir-realtajiet u f'daw l-esperjenzi, allura jista' għall-ħares qatt niġu fi kliem il-famuż awtur Thomas Green il-Ġiżwita meta kiteb il-ktieb When the Well Runs Dry. Ġifieri illi niġu f'sitwazzjoni fej il-bjar ikunu nixfu u ma jkunix minn saqqu. Qed tifhem? Mentri llum aħna provajna niddiskutu ftit il-bjar tal-Knisja vera biex inhuma mimlijin. Qed tifhem? U allura dil-varjetà ta' esperjenzi. U l-bjar huma mimlijin b'ħafna komunitajiet kif qatt inti moħbija m'hemm l-istorbju li qegħdin jgħixu dir-realtà bħal dixxipli Emmaus li qalbhom imtaqla ħriġu minn Ġerusalemm imma kif iltaqgħu madwar mejda fl-Eukaristija, tant li jew entużjażmu reġgħu marru fil-post li biżgħu minnu. U naħseb il-problema llum ħankunu pożittivi, għal dok li qed ifittxu hija il-problema tal-għażla fejn sa tmur. Għax jekk tidħol fuq l-internet jew issaqsi ftit hawn ħafna ħafna komunitajiet li b'mod ħaj ħafna, b'mod innovattiv, b'mod li jagħmel sens għal ħajja tal-lum, qegħdin jgħixu it-twemmin tagħhom u din it-tfittxija f'ħajjithom. L-aħħar kumment ta' Lisa? Ekku, palma per eżempju minna fil-pellegrinaġġ ta' Santiago de Compostela, per eżempju, fejn wieħed ikun jista' waqt li miexi jitkellem jiddialoga malla u jisib lilu nnifsu f'ditt fiċċija hekk perenni. L-istess ħajjitna hija pellegrinaġġ kontinu, kostanti u tajjeb li minn dal-pellegrinaġġ għamlu xi ħaġa jusfu lek u għedet minnu. Grazzi Elisa. Grazzi Andrew, Father René, grazzi. Nirringrazzja lilkom ukoll u naħseb li jinna l-unika xhieda li nista' ngħid hija li f'ħajja vera maġla, f'ħajja li vera hija eżiġenti anke fuqi, b'ħafna xogħol, eċetera, li naħseb l-unika mod ta' kif insib il-bilanċ u nersaq il-bot mill-kewos hija meta vera nfittex nisma' dak il-leħen talla li jitkellem biss fil-kwiet, apparti fl-affarijiet li narawh kif tkellimna hawnhekk. Imma il-momenti ta' silenzju, il-momenti ta' tfittxija personali għandhom jieħdu l-priorità qabel kull ħaġa oħra. L-affarijiet l-oħrajn u mbagħad għabbażi ta' dik isiru ħafna u ħafna iktar ta' suċċess għaliex inkunu qed nieħdu lajn minn fejn żgur li ma nfallux għax ikollna ħafna iktar saħħa u ħafna iktar riżorsi. Selmilkom, nerġa' nistiedinkom tkunu magħna bħalhom minn tiegħi u sadakinhar nixtieqilkom ħafna affarijiet sbieħ. Siamo i figli amati di Dio, sempre. Gesù desidera, in altre parole, avvicinarsi alla vita di ciascuno. Dio ci ama così come siamo.